Il-membru parlamentari Ewropew Teresa Comodini Kakija bħalissa tinsab l-Iżrael bħala parti minn delegazzjoni ta' Kumitat dwar l-Affarijiet Barranin tal-Parlament Ewropew. Lan ta' żjara u sabiex l-Unjoni Ewropea tifhem aħjar il-konflitt tal-Iżrael mal-Palestina li dejjem qed jikkomplika ruħu. Lan tagħna huwa illi naraw il-komplessità ta' din il-konflitt, nipprovaw nidentifikaw il-kwistjonijiet, il-prioritajiet taż-żewġ naħat. Permezz tal-kumment telefoniku Teresa Comodini Kakija spjegat x'tinvolvi żjara fl-Iżrael. L-ewwel intqajna ma' laqdiet l-NGOs li jaħdmu f'Ġerusalemm u jaħdmu fil-West Bank u anke f'Gaza biex nipprovaw nifhmu x'inhuma l-akbar diffikultajiet tan-nies. Bħala parti miż-żjara Teresa Comodini Kakija flimkien mal-bqija ta' delegazzjoni iltaqgħu mal-awtoritajiet tal-Gvern, mal-membri tal-Oppożizzjoni u anke ma' rappreżentanti responsabbli mill-affarijiet barranin tal-pajjiż. Fost il-laqgħat importanti d-delegazzjoni iltaqgħet ma' rappreżentanti ta' Nazzjonijiet Uniti. Żjara oħra importanti dik fil-belt ta' Sussija fejn dak li qed jiġri ġie kkundannat mill-Kunsill tal-Ewropa. Sussija huwa villaġġ illi din il-ġimgħa stess il-Kunsill tal-Ewropa ikkundanna dak li qed isir f'dan il-villaġġ. Huwa villaġġ illi l-awtoritajiet Iżraeljani jixtiequ jitrasferixxu kompletament, jkeċċu kompletament ir-residenti li hemm hemmhekk sabiex joħolqu post għalihom. Fil-kummenti tagħha ma' Net News Teresa Comodini Kakija semmit episodju partikolari, id-diskurs ta' żewġ nisa vittma tal-konflitt bejn l-Iżrael u l-Palestina. Qatt ma konna ħadd mid-delegazzjoni ma kienet jistenna wara dak kollu li smajna retorika politika li sa niltaqgħu ma' persuna Jewish, Iżraeljana li tgħidlek illi tħobb lill-Iżrael, temmen fil-pjan reliġjuż, imma tifhem illi jekk mhux ħajsibu il-paċi ħadd minnhom ma ħajgawdu l-ħajja. Fost il-konflitti li hemm kawża ta' relazzjoni bejn l-Iżrael u l-Palestina hemm il-konflitt tal-art, konflitt tal-ilma, konflitt reliġjuż, dak politiku u għall-poter. They love to go to school, they love to learn, and actually we love our land. We don't want to leave. We just want to stay here.